Mill-2008 sal-lum kienu 718 in-nies li nqabdu jsuqu fit-toroq Maltin mingħajr liċenzja tas-sewqan. Fl-istess perjodu kien hemm 2487 persuna li teħditilhom il-liċenzja b'deċiżjoni tal-qorti. Żvela dan il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari ta' Deputat Silvio Xkembri. B'total ta' 190 l-2013 kienet l-aktar sena li fiha nqabdu nies isuqu bla liċenzja. Fl-2008 kien hemm biss 28 każ simili. L-età kienet varja bejn il-15-il sena u aktar minn 60 sena, filwaqt li kull sena in-numru ta' irġiel jaqbeż sew dak tan-nisa ħatja. Dan kien riflessu wkoll fin-numru ta' persuni li kellhom il-liċenzja sospiża. Fil-fatt, filwaqt li l-medja ta' nisa li teħditilhom il-liċenzja bejn l-2008 u l-2015 kienet ta' 21 kull sena, dik tal-irġiel tispara għal 290 fis-sena. Il-perjodu li għalih ġiet sospiża l-liċenzja kien ivarja bejn ġimgħa u aktar minn sentejn, f'każijiet li involvew minn żgħażagħ ta' 18-il sena sanzjani tal-fuq minn 60 sena. Għalkemm ħafna irġiel jiftaħru bis-superjorità tagħhom fis-sewqan, ċertament l-istatistika bħal din tikkonferma inferjorità qawwija f'dik li hija d-dixxilpina u obbedjenza tal-liġi.